Carmelo Ċantar, magħruf bħala id-Durga minn Ħażebbuġ u l-anzjan ta' 72 sena li ġie arrestat mill-pulizija brabta mal-omiċidju doppju ta' 3 filgħaxija fiż-żona tal-Kunċizzjoni fil-Baħrija, limiti tar-Rabat. Iż-żewġ irġiel vittmi Dennis Mifsud ta' 51 sena mis-Siġġiewi u Anthony Aġus ta' 57 sena mir-Rabat inqatlu b'tiri ta' arma tan-nar għal ħabta ta' 6 ta' filgħaxija falqa qrib il-kappella iddedikata lill-Kunċizzjoni. Dan it-tieni omiċidju għal din is-sena wkoll ġie solfut fi ftit ħin hekk kif Ċantar ġie interċettat fil-Mosta f'madwar satej wara. Mill-ewwel dettalji fuq il-post ġie indikat li l-allegat aggressur jiġi mill-istess vittmi, tant li wieħed minnhom hu t-tifel tas-sieħba ta' Ċantar filwaqt li ieħor u r-raġel tat-tifel tas-sieħba tiegħu. Sorsi qalu lil One News li qtil doppju aktar seħħ minħabba xi wirt waqt li l-familja għandha l-għeliq fiż-żona ta' wara l-kappella. One News informat li d-Durga allegatament spara l-ewwel lejn Anthony Aġus. F'dan il-ħin, il-vittma ieħor Dennis Mifsud ipprova jaħrab għal ħajtu iżda intlaqat ukoll mit-tieri sparati leħ. Timijiet mediċi mill-Isptar Mater Dei li waslu fuq il-post flimkien ma' numru kbir ta' pulizija iċċertifikaw li żewġ irġiel mejta fuq il-post. L-investigazzjoni tal-pulizija bdew mill-ewwel u l-ħabta 8:09 ta' filgħaxija l-allegat qattil ġie arrestat f'kumpless ewlieni tax-xiri fil-Mosta. Carmelo Ċantar baqa' jinżamm arrestat fil-lock-up fid-depot tal-Pulizija fil-Furjana qabel fis-sigħat li ġejjin mistenni jitressaq fil-qorti matul il-jum tal-ħamis hekk kif jintemmu 48 siegħa permessibbli fl-arrest. Sanittant, f'aktar investigazzjonijiet li saru mill-Pulizija instabet l-arma li ntużat f'dan l-omiċidju, dan hekk kif senter instab fil-van ta' Ċantar, l-istess vettura li hu mifhum li allegatament ħarab bih wara id-delitt. Eżatt fil-ħin tal-omiċidju doppju fil-kappella tal-Kunċizzjoni kienet jingħat ir-Rużarju qabel il-quddies tas-6 ta' filgħaxija. Mix-xandira diretta fuq il-paġna ta' Facebook tal-istess kappella sar magħruf li l-quddiesa ikkonċelebrata minn Dun Joe Abela bdiet kwarta tard wara li ntalab jagħti l-għajnuna tiegħu wara id-delitt. Fl-istess xandira jinstemaw nies jgħidu jekk instemaw xi tiri waqt li aktar tard instemu s-sireni tal-pulizija u persuni emozzjonati b'dak li kien ġara ftit metri l-bogħod. Eventwalment bdiet il-quddies u l-qassis der viżibilment emozzjonat b'dak li kien għadu kemm seħħ.